Is-sena l-oħra kienu saru serje tal-laqat biex issir riforma min-naħa tal-podoloġisti biex il-pazjenti jinqeda aħjar. Dan qed nitkellmu li kien fil-primary health care. Din ir-riforma konna qbilna fuqha saħansitra konna ħriġna stqarrija konġunta bejn il-UHM u l-Ministeru tal-Enerġija tas-Saħħa u kull ma kien jonqos kien li jimpjegaw numru ta' assistenti u numru ta' ħaddiema sabiex din ir-riforma tkun tista' taħdem aħjar. Aħna ovvjament konna veru urtati minħabba dan għaliex jekk taqbel ikollok ftehim u din ir-riforma tkun għall-aħjar tal-pazjent u għall-aħjar tal-ħaddiem nistennew li tiġi implementata li min-naħa l-oħra ħadd ieħor jinnega dan u ma jagħmlux. Allura ma kellniex xi oħra li noħorġu direttivi biex b'xi mod nibdew nimplementaw din ir-riforma tajjeb u fl-aħħar mill-aħħar din ir-riforma tibda taħdem.